Ċifri ppublikati mill-aġenzija Ewropeja Eurostat jikkonfermaw li Malta għandha fost l-inqas rati ta' qatt fl-Unjoni Ewropea kollha. Ma kienx biss il-Kummissjoni Ewropea li qalet li Malta għandha l-aqwa rata ta' tkabbir ta' impjiegi u li s-suċċess fil-qasam tal-impjiegi mistenni jkompli jiżdied b'aktar nisa fid-dinja tax-xogħol u bil-qgħad jibqa' nieżel. Issa anke l-Aġenzija Ewropea Eurostat tatxxieda ta' din ix-xejra pożittiva. L-istatistika tal-Eurostat tindika li l-medja tar-rata tal-qgħad ta' pajjiżna minn Marzu 2013 l-hawn kienet ta' 6%. Fil-ħames snin li għaddew taħt l-amministrazzjoni preċedenti, il-medja kienet ta' 7%. Għalhekk meta l-Oppożizzjoni tipprova tkun allarmista dwar il-qgħad bħalissa, tkun qed tinsa li fil-leġislatura li għaddiet għamlet 5 snin tiftaħar fuq in-nuqqas ta' qatt b'rati simili jekk mhux għar minn dawk preżenti. Meta ġiet eletta amministrazzjoni preċedenti f'Marzu tal-2008 kien hemm 6168 persuna fuq ir-reġistru tal-qatt. 5 snin wara kien hemm aktar minn 7,000. Dan ifisser li kull tliet tiem li damet fit-tmexxija dik l-amministrazzjoni, in-numru tan-nies fuq ir-reġistru tal-qatt żdied b'żewġ persuni. Dan il-gvern jibqa' kommess li jinċentiva iżjed ħolqien tax-xogħol u jindirizza sfidi bħal xogħol mhux meħud mill-Maltin u l-Awċin, kif ukoll l-skills gap fis-suq tax-xogħol. Fil-ġimgħat li ġejjin se tkompli l-ħidma biex il-pajjiż ikompli jibni fuq ir-rekord tax-xogħol fl-2013, fejn il-figuri tal-Labor Force Survey juru żieda fin-numru ta' impjiegi ta' 5,300 impjieg aktar mis-sena qabel, bil-maġġoranza tagħhom impjiegi full-time. Din ir-rata ta' tkabbir li hija doppju ta' dik reġistrata fl-istess perjodu tas-sena ta' qabel mistennija tkompli titjieb 36 investiment barrani ġdid u 50 investiment lokali ġdid li ġew approvati mill-Malta Enterprise. Ta' minn wieħed jiftakar ukoll fil-31 espansjoni ta' investiment eżistenti li flimkien se joħolqu 2600 impjieg ġdid fit-3 snin li ġejjin.